Kull skola f'Malta, inkluż dawk tal-Istat, se jkunu qed joperaw b'liċenzja meta l-liġi dwar ir-riforma fil-qasam tal-edukazzjoni tiġi fis-seħħ. Il-liċenzja tfisser li dik l-iskola qed topera u għandha r-riżorsi meħtieġa skont kif miftiem mal-Bord Regolatorju għall-Edukazzjoni Ġenerali. Il-liċenzjar tal-iskejjel mhux fenomenu ġdid f'pajjiżna. Kull skola tal-Knisja jew privata għandha liċenzja waħda li tirrappreżenta l-fatt li dik qed topera b'mod etiku. Issa, permezz ta' din il-proposta, kull skola se jkollha prova li qed taħdem skont il-ħtieġa tagħha personali u naturalment skont il-ħtieġa tal-poplu. Huma l-affarijiet li aħna nkunu qegħdin naraw illi nkomplu nsaħħu xejn ġdid fl-aħħar mill-aħħar insaħħu qegħdin fuq dak li teġa hemm. B'din ir-riforma li nkunu qegħdin għaddejjin hekk kif propost fil-liġi fid-draft bills li għandna bħalissa. Il-liċenzja tal-iskejjel se tkun valida għal 5 snin, perjodu fejn b'komunikazzjoni kontinwa bejn l-iskola u l-awtoritajiet involuti ikun assigurat li kull entità qed taħdem għall-aħjar tal-istudent. Dan ifisser obbligu miż-żewġ naħat u mhux mill-iskola biss li s-servizz li qed jingħata huwa wieħed ġenwin u tal-aqwa kwalità. 5 snin iva qegħdin hemm, però kull skola ħad tkun qiegħda tiġġeddidilha l-liċenzja wara dawk il-5 snin hekk kif hi tibqa' topera kif inhu mistenni minnha. L-għan ta' dan kollu huwa li tissaħħaħ l-awtonomija tal-iskola bħala istituzzjoni u li jkun hemm kollaborazzjoni kontinwa u b'saħħitha bejn l-awtoritajiet u l-iskejjel. Naraw li l-ħin kollu qed nagħtu support tal-fejn, support biex wieħed jifhem x'inhu mistenni minn din l-esperjenza, support biex kemm jista' jkun fejn hemm nuqqasijiet jew diffikultajiet biex wieħed jilħaqhom jiġu korreġuti. Imbagħad ikun hemm ukoll lied l-oħra illi tkun trid b'xi mod tiġbed titirrigni, illi tagħti direzzjoni u fejn imbagħad l-isforz ma jkunx qed jilħaq l-aspettattivi tagħna naraw li nikkorreġu.